Il-Professur Viktor Raxa se jkun iċ-Chairman tal-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Ħabar dan il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat li fi stqarrija ta' dettalji dwar min se jkunu il-membri tal-Bord. Il-Professur Raxa huwa espert fil-qasam ambjentali u awtur ta' diversi riċerki fosthom uħud internazzjonali. Għal xi żmien mexxa wkoll il-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja. Il-Viċi Chairperson se tkun Carmen Buttigieg filwaqt li rappreżentant ta' organizzazzjonijiet volontarji ewlenin fis-settur tal-ambjent se jkun il-Professur Alan Dejdun. Alan Pulis se jkun uffiċjal pubbliku fl-ambjent innominat fuq il-bord. Il-Professur Alfred Vella, it-tabib Jason Bonnici, il-Perit Ruben Abela, Dr. Luis Spiteri u Alexia Pisani huma il-koll membri indipendenti fuq il-bord. Ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni se tkun il-Professur Marija Attard. Fis-stqarrija tal-Ministru Leo Brincat intqal li dan il-bord se jibda l-ħidma tiegħu billi jiffaċilita l-proċess tal-operat u l-funzjonijiet sħaħ tal-istess awtorità. L-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi twaqqfet bħala parti minn riforma tal-Gvern fil-qasam tal-ambjent u l-ippjanar. Dan skont il-manifest elettorali li bih il-Partit Laburista rebaħ il-Gvern, l-ambjent kien mifrut mill-ippjanar u r-riżorsi bil-għan li jingħata importanza ikbar.